Il-Vanġelu li għandna llum u Vanġelu li jurina reazzjoni pjuttost straordinarja illi kellu Ġesu meta daħal fit-tempju u b'enerġija u b'dinamiżmu keċċa il-bejja il-barra. Mhux soltu naraw il-Ġesu rreaġixxi b'dal mod. Iktar u iktar f'post qaddis li hu t-tempju. Il-tempju kellu rwol ħafna importanti fl-istorja tal-Bibja, fl-istorja tal-poplu Ludi. Mhux minn dejjem kien hemm tempju, il-patriarki kellhom tabernaklu ambulanti li fih kienet tinġar l-arka tal-patt. Eventwalment, wara l-eżilju tal-Eġittu, Alla l-imbierek talab lill-poplu li jibnilu tempju biex titrabba id-drawwa tal-kult, tal-qima komunitarja u kult tal-memorja kollettiva li hija tant importanti għal-fidi. Eventwalment it-tempju mbagħad sar ukoll simbolu ta' glorja, ta' qawwa, kif naraw fi żmien Salamun. Tempju li ma kellux ħajja twila minħabba l-assedju tal-Babilonja. Mistaġbin kemm kien sabiħ dak it-tempju. Tantu hekk illi x-xjuħ illi ġew lura minn Babilonja kif ħarġu mill-eżilju bkew meta ġie inawgurat it-tieni tempju. Tant kien iċken u tant kien iżgħar u ifqar. Fi żmien Ġesu stess, Erodi kien investa ħafna fit-tempju. Kien ħafna flus minn fuq il-poplu bit-taxxi biex jagħmel dan. Dan l-istess tempju illi fih Ġesu bħala tfajjel kien waqaf biex jisma' lill-orrief u biex jippritkalhom kif naqraw fil-Vanġelu skont San Luqa. Illum narawh fit-tieni kapitlu skont San Ġwan qed isaffi it-tempju. Hija tikkeċċi minn ġo t-tempju għalhekk mill-ħajja tal-kult dak kollu li hu peace, dak kollu li huwa żejjed, dak kollu li hu ħażin fl-aħħar mill-aħħar fir-rapport tagħna ma' Alla. X'hemm ħażin fir-rapport tagħna ma' Alla? Hemm il-mod atteġġjament kif kultant nippruvaw nidħlu f'negozju ma' Alla. L-idea tan-negozju marbuta ħafna mal-flus, mal-merkanzija illi Ġesu ikkeċċi l-barra mit-tempju. Kultant jien nidħol f'dil ma' Alla, nipprova nagħmel patt miegħu kif jaqbel lili, nipprova nara kif ħanintegra lil Alla fil-pjanijiet tiegħi, iktar milli jkun miftuħ għall provvidenza tal-pjanijiet tiegħu, il-pjan ta' salvazzjoni illi għandu għalija. Ġesu għalhekk iridna nittrasformaw l-istess kult tagħna. Ma qegħdinniex liturġija hija ħażina, it-tempju ħażin, il-knisja ħażina, l-ebda mod. Imma hemm bżonn ninsaffuha. Hemm bżonn li fit-talb tagħna fil-qima komunitarja ikun hemm iżjed smieħ tal-kelma. Iktar discerniment ġenwin u discerniment kollettiv ta' dak li Alla jrid minna għal żminijietna. Għaliex dal-Vanġelu insibuh fi żmien tar-Randan. Għal raġuni sempliċi u kruċjali illi jidilna stess San Ġwan għalija Ġesu jagħtina ġismu stess bħala it-tempju. It-tempju tiegħu huwa ġismu stess. Dan il-ġisem illi ġie offrut lil Alla bħala l-uniku sagrifiċċju aċċettabbli, l-unika offerta li fil-fatt tista' ittina s-salvazzjoni. Il għaliex kull effikaċja illi fiha s-sagrifiċċju, kull effikaċja li fiha il-ħajja tal-kult tagħna ġejja mill-effikaċja mill-qawwa tad-dem ta' Kristu fuq is-salib. U dan ħuti huwa li qed nippruvaw aħna nidħlu fih dal-misteru qaddis tar-Randan. Fejn it-talb tagħna fil-faqar tiegħu qed naqduh mat-talba unika ta' Kristu. Fejn id-batija tagħna miżerabbli, kultant talaqna fi sfera egoistika għalina, Ġesu qed jgħidlek offrija miegħi bħala kult, bħala ubbidjenza, bħala offerta li toġob lil Alla. Titlob bidla kbira, titlob bidla interjuri, bidla tal-qalb. L-awgurju tiegħi għalikom ilkoll f'dan iż-żmien matur tar-Randan.